Ix-xogħol b'imħabba u dedikazzjoni kbira li għamlu l-ħaddiema fi djar ta' tfal f'pajjiżna kompla jintensifika fi żmien il-pandemija tal-COVID-19. L-Aġenzija appoġġ ta' ministra 7 djar ta' tfal li bejniethom jagħtu kenn lil 23 tifel u tifla. Il-ħidma f'dawn id-djar inbidlet għaliex it-tfal qed iqattaw ħafna iżjed ħin fir-residenza u allura l-ħaddiema qed ikunu aktar kreattivi fl-attivitajiet li joħolqu, kif spjegat il-manager tad-Direttorat tat-Tfal Marilyn Aġus. Apparti li il-homeworks li qed isiru b'mod regolari kif jintbagħat min-naħa tal-iskola, isu xorta għadna qed nippruvaw noħolqu dak il-bilanċ fejn iva qed isir ix-xogħol akademiku, però jkun hemm element ta' pjaċir ukoll, jiġifieri insajru flimkien, nilagħbu logħob differenti, nagħmlu ħafna crafts, jkunu ħafna kreattivi bħalissa qegħdin. Spjegat li l-miżuri ta' prekawzjoni li tieħdu fid-djar ta' tfal imorru lil mill-ħasil tal-idejn. In-nies li qegħdin jaħdmu ġo dik id-dar ukoll jibqgħu l-istess nies iżda ma jinbidlux minn residenza l-oħra ħalli ma jkunx hemm ħafna nies diħlin u ħirġin. Din ukoll tgħin lit-tfal fl-istabilta f'dan il-mument u forsi tnaqqas iktar ukoll l-ansjetà. Qalet li fil-waqt li l-aspett psikoloġiku huwa kruċjali hemm elementi ieħor li qed jieħu preċedent, dak li t-tfal iħossuhom siguri jingħataw il-kura li għandhom bżonn u li jkollhom il-bżonnijiet bażiċi tagħhom moqdija, dan fl-istess waqt li jżommu l-kuntatt mal-ġenituri tagħhom. Kemm jista' jkun inżommu il-kuntatt mal-ġenituri wieħed stabbli, tajjeb ikun xorta supervised ngħidulu aħna fejn hekk hu rregolat u tinżamm dik il-konsistenza minn dak lat ukoll.